L-operat tal-MCESD, il-ħatriet fil-ġudikatura, trasparenza fil-kontratti pubbliċi u l-inugwaljanzi fil-pagi kienu fost is-suġġetti li tqajmu mill-UHM Voice of the Workers fl mal-Prim Ministru Robert Abela f'Kastilja. Fl-introduzzjoni tiegħu il-kap eżekuttiv tal-UHM Josef Vella qal li l-Union ma tistax ma tinnotax u ma tirreaġixxix għall-avvenimenti ta' dawn l-aħħar xhur. Josef Vella tkellem dwar ħatriet fil-ġudikatura fejn tenna is-suġġeriment tal-UHM li jkun hemm taħriġ għal ġudikanti li qed jaspiraw għal kariga. Għallu koll jeħtieġ distinzjoni aktar sħiħa bejn aġenziji tal-gvern u entitajiet regolatorji. Josef Vella qal li fil-waqt li tal-ewwel huma parti mill-eżekuttiv, ir-regolaturi għandhom iwieġbu għal kumitati fil-Parlament. Dwar il-kuntratti pubbliċi Josef Vella qal li jeħtieġ azzjoni dwar id-dewmien fl-investigazzjonijiet bħal kuntratt tal-isptarijiet pubbliċi mal-Vitals. Issuġġerixxa l-Awditur Ġenerali ikun marraf qabel il-Gvern jikkommetti ruħu għal kuntratt pubbliku. Josef Vella tkellem ukoll dwar il-prinċipju ta' ħlas ugwali għall-istess xogħol, għalli fil-waqt li kulħadd jaqbel ma' dan il-prinċipju din ir-realtà għadha tippersisti anki f'entitajiet pubbliċi. Min-naħa tiegħu il-Prim Ministru Robert Abela qal li se jitħabbar mekkaniżmu dwar ħatriet fil-ġudikatura li jkun fil-linja tar rakkomandazzjonijiet tal-Kummissjoni Venezja. Dwar il-kuntratti pubbliċi Robert Abela qal li mhux il-funzjoni tal-Awditur Ġenerali li jifli l-kuntratti qabel jiġu aġġudikati. Huwa qal il-kuntratti pubbliċi se jingħataw taħt trasparenza sħiħa u li jħarsu l-interess tal-poplu kemm bħala valur għall-flus kif ukoll bħala servizz.